Din is-sena l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea hija waħda mediterranja. Hekk kif waslet fit-tmiem l-Presidenza Griega fil-Parlament Ewropew l-4-2 ta' Lulju, il-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi se jkun qed jippreżenta l-programm tal-Presidenza Taljana tal-Unjoni Ewropea s-sitt xhur li ġejjin. Iżda din hija presidenza ta' sfida l-Gvern Taljan, b'osservaturi tal-ħidma Ewropea jsostnu li fiċ-ċirkostanzi ta' bħalissa il-Presidenza Taljana tista' tiltaqa' ma' diffikultà biex timplementa l-programm tagħha. Dan hekk kif il-Kummissjoni Ewropea l-ġdida tinħatar f'Novembru u l-Parlament Ewropew beda jaħdem f'dawn il-jiem. Tul il-Presidenza Taljana jrid jinħatar ukoll President ġdid tal-Kunsill Ewropew u jrid ikun hemm diskussjoni dwar sistema ġdida ta' votazzjoni fl-istess Kunsill. Iżda l-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi huwa ottimist u qal li l-Italja se tipprova ddawwar l-Unjoni Ewropea l bogħod mill-miżuri ta' awsterità u toħodha lejn politika ta' tkabbir. Barra minn hekk Renzi wissa li l-Ewropa trid taħdem iktar u flimkien biex tinsab soluzzjoni għal problema tal-immigrazzjoni fil-Mediterran. F'kummenti oħra Renzi qal li issa msejħin biex titwettaq il-ħolma tal-Istati Uniti tal-Ewropa, ħolma li bdiet wara l-gwerra. Tenna li rridu ngħidu lil uliedna li possibbli li l-Ewropa tkun post fejn it-tama hija possibbli.